Żewġ irġiel inżammu arrestati wara li tresqu l-qorti akkużati b'involviment ta' 84 kg kannabis. Tomislav Hedžedus ta' 26 sena mill-Mosta li jaħdem bħala manager u Fabian Catania ta' 42 sena mill-Qawra li jaħdem bħala bejjeħ tal-proprjetà ġew arrestati s-sibt wara li fil-pussess tagħhom instabet droga kannabis li kienet lesta biex tinbih. Huma ġew arrestati f'Santa Venera wara li l-Pulizija tal-Iskwadra ta' kontra droga kienu ilhom isegwu l-passi tagħhom. Wieħed mill-akkużati kien qed isuq van fejn moħbija fih kien hemm droga lesta biex tiġi traffikata. Id-droga nstabet moħbija fi ħwejjeġ li kienu f'xi amara. Quddiem il-Maġistrat Audrey Demikoli l-akkużati tresqu b'mod separat. Tomislav Hedžedus tressaq il-qorti akkużat b'kompliċità fl-importazzjoni tal-kannabis u li kiser il-kundizzjoni marbuta mal-ħelsien mill-arrest li jingħata b'rabta ma' każ separat. Filwaqt li Fabian Catania kien akkużat ukoll li fil-pussess tiegħu kellu l-kokaina u li huwa reċediv. Iż-żewġ akkużati wieġbu mhux ħatja bil-Maġistrat Audrey Demikoli ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest. Għall-akkużati deru l-avukati Mario Mifsud, Franco De Bono u Michael Xriħa.